Il-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni ressaq Private Members Bill fil-Parlament li tipproponi bidla radikali fil-ħatrit tal-ġudikatura. Dan l-abbozz ta' liġi ġie ppreżentat wara l-ksur tal-Kostituzzjoni mill-Gvern Laburista fil-ħatrit ta' żewġ maġistrati fil-jiem li għaddew li ma' ksur tal-Kostituzzjoni wassal għal kundanna qawwija mhux biss minn min jaħdem fil-qasam legali iżda anke minn diversi esponenti foqsma differenti fis-soċjetà Maltija. Permezz ta' dan l-abbozz ta' liġi, il-Partit Nazzjonalista qed jenfasizza li l-ħatrit tal-membri tal-ġudikatura għandhom isiru bażla aktar ġusta u trasparenti u jiġi assigurat ukoll li mhux biss issir ġustizzja iżda l-ġustizzja tidher li qed issir. F'konferenza tal-aħbarijiet wara li l-abbozz ta' liġi ġie ppreżentat fil-Parlament, il-Viċi Kap għall-ħidma fil-Parlament u Shadow Minister tal-Finanzi Mario De Marco qal li l-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni ħass li quddiem il-ksur tal-Kostituzzjoni ta' Malta mill-Ministru Owen Bonnici u mill-Kabinett ta' Joseph Muscat kellu jippreżenta abbozz ta' liġi li jispeċifika b'mod ċar kif għandhom jinħatru il-membri tal-ġudikatura. Shadow Minister tal-Ġustizzja, d-Demokrazija u d-Drittijiet taċ-ċittadin Jason Azzopardi spjega fid-dettall l-abbozz ta' liġi bl-isem qatt sabiex jemenda l-Kostituzzjoni ta' Malta u li jwaqqaf bliġi l-awtorità dwar l-għażla għas-servizzi ġudizzjarji. Fost l-affarijiet innovattivi li wieħed isib f'dan l-abbozz ta' liġi hemm il-fatt li ma jkun hemm ebda involviment tal-politiku li jinħatru membri tal-ġudikatura b'aktar esperjenza u li l-poplu Malti u Awċi ikollu serħan il-moħħ li mhux tinkiser il-Kostituzzjoni. U sostna li dan l-abbozz ta' liġi sar wara konsultazzjoni wiesa ma' diversi persuni u entitajiet u wara li l-Partit Nazzjonalista studja fid-dettall il-proposti tal-Kamra tal-Avukati u tal-Kummissjoni Bonello. L-abbozz ta' liġi li jinkludi wkoll it-twaqqif ta' awtorità indipendenti dwar l-għażla tas servizzi ġudizzjarji li tkun ankrata fil-Kostituzzjoni biex ikun hemm serħan il-moħħ tas-sew. Tkun din l-awtorità li tirrakkomanda lill gvern min għandu jinħatar fil-kariga ta' prim imħallef, maġistrat u ġudikatur ta' Tribunal tat-Talbiet iż-żgħar. Min-naħa tiegħu il-web tal-Grupp Parlamentari David Aġus qal li l-Private Members Bill li ppreżentat huwa eżempju ċar mhux biss ta' oppożizzjoni b'saħħitha u effettiva iżda anke ta' gvern alternattiv. U fakkar li dan mhux l-ewwel Private Members Bill li ppreżentat l-oppożizzjoni f'din il-leġislatura iżda fit-3 snin din l-oppożizzjoni kienet l-aktar waħda proattiva b'numru rekord ta' mozzjonijiet u Private Members Bill li tresqu f'anqas minn 3 snin. Fil-fatt din hi l-31 mozzjoni jew Private Members Bill imresqa mill-oppożizzjoni f'din il-leġislatura.